Filmati tal-kameras tas-sigurtà wrew kif il-vittma tal-inċident fatali ta' Ħittendran fiż-Żejtun fil-5 ta' Awwissu li għadda spiċċa mtajjar mal-20 metru. Dan ħareġ dalgħodu fil-qorti jekk kif komplit il-kumpilazzjoni kontra Dean Donovan Frendo ta' 23 sena li qed jiġi akkużat li tajjer u qatel lil Antwan De Gabriele fi triq Anton Butiġiġ fiż-Żejtun. Fuq il-pedana tax-xhieda tal-ispettur Sean Pony li qal li mill-għalqa ta' din it-triq ġew irkuprati wkoll karta tal-linja u żarbun tal-vittma. Għallu koll li madwar sija qabel ma nstab il-katavru, il-vittma għamlet rapport l-assa li bina ma kienx wasal id-dar. L-ispettur qal ukoll li l-pulizija kienet irċevit informazzjoni konfidenzjali li kienet tgħid li s-sewwieq ta' karozza tal-għamla Mazda bi pjanċi ta' numri speċifiċi kien involut f'dan l-inċident. B'dan ġie informat il-maġistrat inkwerenti u kien inħareġ mandat ta' arrest tal-Frendo. Żagħżugħ ta' 26 sena ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li tressaq il-qorti mixli li tajjar anzjan u baqa' sejjer. L-inċident seħħ nhar it-tlieta li għadda fi triq ċensu Dekantja Ħalluqa. Il-vittma anzjan ta' 85 sena ttieħed l-isptar Mater Dei bi ġrieħi serji. Għalbidu s-sewwieq li hu ta' nazzjonalità Spanjola ma nstabx minħabba li saq minn fuq il-post imma ftit sigħat wara l-inċident ġie arrestat mill-pulizija f'Ħalluqa stess. Fil-qorti l-akkużat Javier Presmanes Serrano wieġeb li hu ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Kuntrattur impjegat tiegħu nstabbu responsabbli għal mewt ta' żewġ nisa wara li ġarra f'blokk ta' appartament f'San Pawl il-Baħar 18-il sen ilu. Il-qorti tal-appell sabet li tiġrif seħħ minħabba xogħol li kien għaddej ma' ġenb il-blokka li ma' xogħol kienu qed iwettqu l-kuntrattur Paolo De Micoli u l-impjegat tiegħu Kevin Bonnici. Mary Zarb ta' 60 sena u Nadja Vavolova, Russa ta' 24 sena, kienu flimkien waqt li żagħżugħa kienet qed titgħallem il-Malti f'lezzjoni privata mingħand il-mara. Fl-2009 kienet ingħatat sentenza ta' 3 snin ħabs lill-kuntrattur u ta' 18-il xahar lill-impjegat tiegħu. Iż-żewġ tirġiel kienu appellaw din id-deċiżjoni. Buġejja issa ngħata sentejn ħabs filwaqt li Bonnici weħel 6 xhur. Żewġ żgħażagħ baqgħu jinżammu arrestati wara li tresqu l-qorti mixlija b'serq. Clyde Mallija ta' 22 sena minn Ħalaġaq u Massimo Fasanelli ta' 23 sena minn Witilajn ġew akkużati wkoll li huma riċedivi. Il-prosekuzzjoni spjegat li ż-żewġ żgħażagħ serqu minn bosta magni tas-sigaretti mingħand taħwienet madwar Malta. Fit-tfittxija li saret fir-residenza tagħhom, il-pulizija sabulhom 1700 pakkett sigaretti misruqin u anke xi flus kontanti u ma nqabdu fil-jiem li għaddew wara serqa li jagħmlu fl-imsida. Iż-żewġ żgħażagħ wieġbu li mhux ħadd tal-akkużi miġjuba kontrihom u ma talbux il-ħelsien mill-arrest.